Fil-waqt li aktar Maltin u Għawċin ta' kuljum qed iħossuhom fgati fil-morsa tal-Oli tal-Ħajja, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ma preżenta l-ebda soluzzjoni għal din l-isfida. Minflok f'attività politika quddiem Kastilja, Abela nħebba wara l-iskuża li Malta għandha nofs l-inflazzjoni li hemm fl-Ewropa u li l-gvern tiegħu għandu l-prijoritajiet ġusti. Madankollu ma għamel l-ebda referenza għal fatt li f'pajjiżna il-pagi huma ħafna nqas minn dawk tal-pajjiżi Ewropej. Fil-jum meta pajjiżna qed ifakkar ukoll it-18 l-anniversarju misħubija fl-Unjoni Ewropea, il-mexxej Laburista qal li jmexxi l-partit tal-IVA. Madankollu prova jnessi li l-partit tiegħu kien ħadem bla jeda biex pajjiżna jibqa' barra mill-Unjoni u kawża ta' dan kienu jintilfu eluf ta' miljuni ta' eurofondi. Fid-diskors moqri li kellu quddiemu Abela tenna li l-manifest elettorali tal-Labor u l-ftehim li l-partit tiegħu għandu mal-poplu dan minkejja li jrid li n-negozjanti jiddejnu mal-gvern l-għajnuniet futuri li se jkunu qed jingħataw f'każ ta' kriżijiet li ma jkollhomx kontroll fuqhom. Dan fid-dawl tal-fatt li ħafna negozjanti Maltin u Għawċin qed jintlaqtu minn sfidi kbar, partikolarment kawża tal-gwerra fl-Ukrajna, kif ukoll l-effetti li mistennija jkomplu jinħassu wkoll kawża tal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tant, u minkejja li l-attività kienet waħda purament politika, il-mexxej Laburista ħareġ mill-uffiċċju tal-Prim Ministru biex jindirizza lil partitarji ta' qudiemu. Dan f'okkażjoni oħra ta' kemm il-Labor ma jagħmilx distinzjoni bejn gvern u partit, kif ukoll xabbina l-uffiċċju tal-Prim Ministru das li kieku u l-kwartieri tal-partit.